kif il-Knisja tista' tikkoreġi jew treġġa' lura l-kredibilità tagħha fil-kuntest ta' Knisja li għandha eġubijiet kbar ta' flejjes u ġid u Knisja li suppost tippriedka il-faqar fl-ispirtu għax tagħhom jessalt ma tasma'. Jiena mhux ħammur għal fuq il-livell ta' mela kossanna ħafna ġid fi knejjes, f'postijiet partikolari inkluż il-Vatikan innifsu, eċċetera, u taqbad u tbieħ u tarmi jew tbieħ jew da eċetera biex imbagħad jagħmel ħadd ieħor l-istess ħaġa minn biex tagħmel. Jekk naqbdu nbijaw kollox għandna biljuni. Dal-biljuni jisolvu forsi realtajiet ta' ftit fqar għal ftit snin u ma kun solvejn il-problema. Mhux hekk jiġu investiti sew ma. Ma naħsibx li nafu ninvestu sew. Qatt ma ħanaslu biex ninvestu sew biex insolvu l-problemi kollha. Ara, il-bniedem għandu biżejjed għal kulħadd. Id-dinja għandha biżejjed għal kulħadd. Id-dinja ir-realtà hija dik li fuq il-livell ta' bżonn edem għal kulħadd. L-uniku problema jiena pereżempju fil-Pakistan. Il-maġġoranza tal-Pakistani 80%, 85% fqar ta' vera. Jien mawx Malti li kapaċi nispjegalu u jifimni il-faqar tal-dak li qed nispjega meta nitkellem fuq il-faqar vera. Xi ħadd jimmaġina għada fil-għodu ma tafx ħatat it-tfal għall-breakfast inti. Qatt ma wasalt hemmhekk. U nispera li qatt ma tasal. U m'għandu ħadd jasal hemm. Dik id-differenza li jisġeġu, ħadd m'għandu jasal hemm. Li tkun miżeru mhijiex il-predikazzjoni ta' Ġesu assolutament. Imma li jkun hemm komunità li tgħix li taqsam kollox biex ħadd ma jgħix hemm biex tieħu ħsieb l-oħrajn. Dak huwa l-betu oħra s-sitta li jmiss kollha marbutin propju ma kif tieħu ħsieb il-kollox. Il-parametri ta' dik il-komunità. Imma li tbieħ ħalli nisbod dik l-oħra, li tbieħ u solvi problemi ma naħsibx li dik hija soluzzjoni. Imma li issa tista' tibda taqbad dal-Vanġelu tibda takasu tgħixu fuq dan il-livell. Li tibda toħloq komunitajiet fejn komunitajiet minn parroċċi li qogħdu jaqbżu quddiem xi statwa u ferħanin fuq dan il-livell u ġibna reliġjon tagħna bħal kieku dik xi iktar ħaġa importanti u l-iktar ħaġa prinċipali ta' dak li hija reliġjon Kattolika f'Malta hemm dawn il-livelli ta' jiena min m'għandi xejn kontra kulturalment isbuħija ta' festa u jinħobb il-marċi, inħobb in-nar, inħobbhom. L-unika problema li għandi li huma marbutin ma' knisja, jew marbutin ma' parroċċa, jew marbutin ma' qaddis, dak il-problema li għandi. Bqija daw kollha ma' sbieħ. U bdejt nifraħ meta bdejt ngħid ara, mela l-imġar qed jaħsbu jagħmlu l-ġimgħa jew l-ġurnata tal-frawli, żejtun taż-żejt, eċetera. Qed nifraħ il-raħal qed joħroġ ħaġa li ju tar-raħal kulturali għalih. Ma li għadna fuq dan il-livell tal-knisja tagħna jew l-fidi tagħna hija fuq il-livell jien mill-Marsa. Għana ċaħġa għatmata mkien u ovvjament minnu mill-Marsa. U forse il-Kapuċini għam ħajtu għazbija. Imma jenex l-Marsa. Il-Marsa għanna Trinità, jiena tifel żgħir dejjem festa kienet fissa li toħroġ il-proċessjoni fejn hemm Ġesu bl-ostja, sagrament, u joħroġ għaddej. Bad kizmien ma kienx problema ta' xejn, bit-triq vera aktar maħmuġa millum li konna ninżlu għarku btejna u għaddej Ġesu u jibqa' għaddej. And it was simple, it was beautiful, it was spiritual, it was religious. Very religious fis-sens ta' sabiħa, sens sakru, sens sakru. Meta ma stajniex nitbelħu bħal parroċċi l-oħrajn iddeċidejna imma ddeċidejt xejn. Iddeċidew li jagħmlu statwa. Jkun nistgħu naqbżu u nikkummedjaw quddiem Alla ta' Trinità u quddiem raġel xieħ. Ġesu ħdeħ, li l-unika ħaġa nafu li figura ta' bniedem ikellu u ħammi ma fuq rashom. And that's a very cheap image of God, the Trinity, għalija, u toħroġ hemmhekk u taqbes qudiemhom. Poġġejnija bħala importanti. Tispeċini, jiena qatt ma mort darba wara l-festa tal-Marsa, dik Alla, qatt ma mersaqt lem, jiena ħobb il-festi u mbagħad fejn jidħlu affarijiet. Imma irridu xejn dawn l-affarijiet fuq dan il-livell. Ferħanin li dil-parroċċa qed tifraħ magħna meta għandi il-festa. Parroċċa tagħmel sens meta hemm komunità fil-parroċċa li qed tuħsib il-xulxin. Mela tlaqna.